Il-problema tad-dewmien fil-qorti kienet waħda mill-affarijiet li tkellem dwarhom il-Prim Imħallef Joseph Azzopardi ftit wara li nħatar fil-kariga bil-President ta' Malta. Iċ-ċerimonja tal-ħatra saret fil-Palazz tal-President il-Belt Valletta biex bekk uħa post il-Prim Imħallef Emeritus Silvio Camilleri illi kien preżenti għaċ-ċerimonja illi fiha x-xettru ta' tmexxija tal-ġudikatura għadda fidejn il-Prim Imħallef Azzopardi. Fl-ewwel kummenti tiegħu wara l-ħatra l-Prim Imħallef Joseph Azzopardi tkellem dwar id-dewmien fil-qorti u insista li din it-tema tkun indirizzata bħala priorità fil-ħidma tiegħu. Appell simili sar mill-President ta' Malta Mary Louise Colejro Preca illi qalet illi minkejja li l-kwistjoni tad-dewmien fil-qrati qed tiġi indirizzata jeħtieġ li jkun assigurat li s-sistemi proċedurali fil-qrati ma jintużawx biex ixekklu l-kisba tal-ġustizzja fl-iqsar żmien. Hawnhekk semmiet illi dan il-fatt jorbot intrinsikament mal-aċċess għall-ġustizzja bħal fil-każ fejn jidħlu tfal u vittmi ta' vjolenza domestika fost oħrajn. Il-President irreferiet għat-talbiet illi qed isirula minn nisa li għaddew minn esperjenzi koroħ ta' vjolenza domestika u wara li rnexxilhom isibu l-kuraġġ biex jirrapurtaw u jinqataw minn din il-ħajja ta' biża' jħossu li ċerti sistemi inkluż il-qorti minħabba d-dewmien iġibuhom vittmi għal darb'oħra. Għal-ħatra tal-Prim Imħallef il-ġdid kien hemm preżenti fost oħrajn il-Ministru tal-Ġustizzja Owen Bonnici illi tkellem dwar il-karattru umli tal-Prim Imħallef. Il-Prim Ministru Joseph Muscat preżenti wkoll għaċ-ċerimonja tal-ħatra tkellem dwar dak illi sejjaħ bħala impenn tiegħu illi jiddefendi l-istituzzjonijiet fosthom dik tal-ġudikatura. Apparti l-Avukat Ġenerali Peter Grech kien hemm preżenti wkoll il-mara u t-tifla tal-Prim Imħallef Azzopardi. Joseph Azzopardi twilet l-Isla fl-1955 u llum għandu 63 sena. Fl-1980 beda l-prattika bħala avukat u baqa' jservi 23 sena fosthom fil-Kamra tal-Avukati anka bħala President. Sakemm fl-2003 inħatar imħallef tal-Qrati Superjuri ta' Malta. Sa qabel inħatar Prim Imħallef, Joseph Azzopardi kien imexxi l-Qorti tal-Familja.